Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru l-Quddisa għar-Roħ Vitor Camilleri. U fil-Vanġelu l-lum se nkomplu niltaqgħu ma' Ġesu li jfejjaq. Għalhekk jew inpoġġu lilna nfusna bin-nuqqas tagħna, bil-bżonnijiet tagħna u nħallu fideh biex jekk ir-rida tiegħu ifejjaqna. U biex nitħejju tajjeb għal din il-Quddisa li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna għaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ fil-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej der l-Abram ħdejn il-ballut ta' Mamri u hu kien fil-bieb tal-għarix fl-akwa ta' sħana tal-jum. U rafa' għajnejh u ħares u rat lit-tirġiel waqfin qudiemu u malli rawhom mar jiġri jilqagħhom mill-bieb tal-għarix u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jinsibt ħniena f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu rijlejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejku, imbagħad tibqgħu sejrin għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. U huma qalulu: Tajjeb, għamel kif għedt. U Abram ħaffef lejn l-għarix ħdejn Sara u qalilha: Fittex lesti 3 sijam smit, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġol tari u sabiħ u taħ il-qaddej u dan fittex il-estieħ. U ħa il-bakta u l-ħalib u l-oġol li kien-lesta u kedhom qudiemhom u hu baqa' bil-wieqfa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu. U staqsewh: Fejn Sara martek? U hu weġibhom: Hemm fl-għarix. U qallu: Nerġa' niġi għandek bħal da żmien sena u wara Sara martek ikollha iben. U Sara kienet qiegħda tissemma minn bieb il-għarix u hu kien warajh. Abram u Sara kienu xjuħ imdaħla fi żmien u kienet waqfitela il-mixja tan-nisa. U Sara daħket f'qalba u qalet: Wara li tbilt u sidi diġà xjieħ se jkolli il-pjaċir. U l-mulej qal l-Abram: Għala daħket Sara u qalet: Tgħid minnu li sa nilet meta jinxjaħt? Hemm xi ħaġa qiebsa iżżejjed għall-mulej? Bħal dan iż-żmien sena nerġa' niġi għandek u Sara ikollha iben. U Sara ċaħdet u qalet: Ma tħakx għax beżet. U hu qalilha: Le, tħakt żgur. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu iva minn issa l-quddiem kun nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ bar qaddis u l-isem tiegħu
il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu, mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-għon jabatom il-barra b'xejn. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Ħaħsib Iżrael kaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wieħed il-missirijietna briska Abram u nislu għal dejjem. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuq id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawn u resaq fuqu wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi għaddej mixħud miflux u batut wisq. Qallu Ġesu: niġi jien infejqu. Qallu iċ-ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdin tgħid biss kelma u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti li l-wieħed ngħidlu mur u imur u lill-ieħor ngħidlu ejja u jiġi u lill-irsier ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mestaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warah: tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ta' Abram u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewwiet, waqt li dawk li twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun: mur ħajsirlek kif hemmint, u l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Ġesu imbagħad mar fid-dar ta' Pietru u ra li jom il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni. Messila ida u d-deni ħallija, imbagħad qamet u bdiet isservih. Fil-għaxija mbagħad ġabulu qudiemu bosta li kienu maħkumin mix-xitan u bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti u fejja il-morda kollha biex hekk seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: u refa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-kelma tal-mulej. Ekk il-Vanġelu li għadna kemm qrajna ilaqqana ma' nies, diversi nies li huma morda. Għandek dan il-qaddej taċ-ċenturjun, għandek il-mara ta' Pietru li t-tnejn nistgħu ngħidu kellhom mart fiżiku. Imbagħad fl-aħħar Ġesu jitkellem ukoll minn fejqan ta' nies maħkuma mix-xitan u mill-ispirti il-ħżina. Ġifieri qegħdin ngħidu kemm mart fiżiku kif ukoll mart spiritwali. Ekku fil-ħajja tagħna aħna wkoll inħabtu wiċċna ma' ħafna tipi ta' mart. Hekk fil-ħajja personali bħalma rajna fil-Vanġelu ġieli jkun hemm mumenti ta' mart fiżiku, ikun hemm ukoll mumenti ta' mart spiritwali fil-ħajja personali tagħna, però jkun hemm ukoll mart ieħor li ħafna drabi ma nagħtux kasu fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ikun hemm mart fir-relazzjoni tal-mara mar-raġel, tar-raġel mal-mara, mart fir-relazzjoni tal-ulied mal-ġenituri tagħhom, tal-ġenituri mal-ulied, mart fil-komunitajiet li fihom ngħixu, sew reliġjużi, sew soċjali, mart fir-raħal tagħna, fis-soċjetà. U ħafna drabi aħna
nirreaġixxu b'mod differenti. U ninsew li jekk nafdaw f'idejn Ġesu jista' jagħtina l-fejqan. Issa hawnhekk wieħed forsi jgħid jien inni nitolbu, imma l-fejqan qatt ma sar. Meta aħna nitolbu lil Ġesu, meta npoġġu id-djufija tagħna quddiem Alla, sew fiżika, sew soċjali, sew fir-relazzjonijiet, Ġesu nistgħu ngħidu dejjem jagħti xi tip ta' fejqan. Forsi l-fejqan li jagħti lilna ma jkunx il-fejqan li qegħdin nistennew aħna. U hemmhekk il-problema ma tkunx li Alla ma fejjaqniex, imma forsi tkun is-supervja tagħna, nkunu ddiljaw ma' xi frustrazzjoni. Pereżempju, kun hemm xi ħadd ikollu xi marda, kif nafu kull mard u parti mill-ħajja, għax il-ħajja tagħna li qegħdin ngħixu ser tintemm, allura bil-fors tibda tiddajjef, issa minn tiddajjiflu jkun għadu żgħir, u minn tiddajjef meta jkollu 80-90 sena. Però hu fatt li l-ħajja tagħna ser tispiċċa. Allura li tmur quddiem Alla u tippretendi li l-ħajja mhux se jkollha diffikultajiet, i-pretensjoni mhux vera. Però jekk tmur quddiem Alla b'qalb sinċir anke b'dak il-mard, jekk irritu għall-ikbar glorja tiegħu jista' ifejjaq dak il-mard, però jista' jagħti fejqan ieħor, bħalma hi l-konsolazzjoni tal-qalb, bħalma hi li jenna nifhmu l-ħajja aktar fil-profond. Però jekk qalbi tkun iffissata fuq ħaġa waħda, li jien irrid dak it-tip ta' fejqan, jista' jkun imur quddiem Alla, Alla qed joffri li tip ta' fejqan li skontu l-aħjar fejqan għalija, u jien dak li jagħtini l-mulej nirrifjutah. Nirrifjutah għax moħħi u qalbi ikunu diġà magħluqa għar-rieda tiegħu. Għalhekk jew nitolbu l-mulej llum fil-waqt li nirrikonoxxu id-diffikultà tagħna, l-marda tagħna, sew b'mod individwali, sew fir-relazzjonijiet, sew dik spiritwali, ejjew nafdawha lilu u mbagħad noqogħdu fis-skiet inħallu lilu ikellimna fil-qalb tagħna. Fis-skiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa u rresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet tas-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem tagħmel ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll bil-mard kollu tagħna, kemm fiżiku, kemm soċjali, kemm fir-relazzjonijiet, kemm spiritwali. Nitolbuk tenna biex ma nibżgħu qatt nersqu lejk bħala morda u nħallu lilek tfejjaqna bil-mod li trid int. Nitolbu. Resqulek missier ħanin ukoll il dawk kollha jżuru dan is-santwarju, ma speċjali dawk li għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fis-skiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna.
It-tolbu li bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li konna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bnieden biex hu li twilet minn Verġni Marija bla ma naqqas iżda qaddes ix-ġbubija ta' ommu inaddafna meħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru kemm inta laġef fil-ħajja tal-qaddisien tiegħek. Imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek fl-istess sinnu tarat il-ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq ħnina tiegħek bla tarf, meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. U bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla ta' smewit. Jej, fissem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati, ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Xandur bil-ferħ għaw minn tijek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġibok tilqana u qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Vitor, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għatridna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna,
bħalma naħfru il-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mstidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Yeah.
nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fiħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.